Però jistgħu jkunu ċirkustanza li jien ma rridx inkun fiha. Li jien noboda, li jien nismera, li jien niġġielet milli nkun f'dik iċ-ċirkustanza. L-mulej joħodni hemm f'nofs din iċ-ċirkustanza. Hija proprju bil-maqlub ta' dak li jien nixtieq inkun, ta' dak nixtieq nagħmel. Il-mulej hemm joħodni biex nibbidel, biex nikkonverti. Il-lebrus jista' jkun weġa fil-qalb tiegħi, weġa fil-memorja tiegħi li jien nipprova naħrabha, li jien nipprova nitfina. Imma l-mulej hemmhekk sejjer joħodni f'dik il-lebra tal-ħajja tiegħi. ħalli jiena jkun jista' jaqlani u joħroġli minn ġewwa fiha, ħalli hemmhekk jiena nagħmel il-penitenza, ħalli hemmhekk jien nikkonverti, nibdel il-mentalità tiegħi, nibdel il-qalb tiegħi u nibdel l-imġiba tiegħi. Il-mulej ħadni f'nofshom. Nixtieqek għażisija waqt tirreżistix jekk Ġesu b'mod jew ieħor qed jieħdok f'nofshom daw il-memorji, daw iċ-ċirkustanzi, daw il-persuni, dawn ir-realtajiet li jint tixtieq tant taħrabhom, dawn ir-realtajiet li għalik huma l-lebrusi ma trix tarhom, il-mulej propju fihom, mhux mingħajrhom. Irid ifejqek. Fihom mhux mingħajrhom. F'kelma waħda kieku Franġisku ħarab il-lebrus kienet jaħrab il-grazzja tal-Alla. U jista' jkun li jekk int qed taħrab il-lebrus tal-ħajja tiegħek, f'dan kollu li semmejt qed taħrab il-grazzja tal-Alla. Jista' jkun pereżempju inti qed titlob il-mulejja minni umli, però qed taħrab iċ-ċirkustanzi fejn il-mulej irid jumiljak. U l-mulej ma jagħmlikx umli mingħajr umiljazzjoni. Ma ssirx umli mingħajr l-umiljazzjonijiet. U allura twiden għażisħija. Ara l-mulej verament x'qiegħed jgħidlek. Ara l-mulej fiex qed iwaslek. Ara l-mulej kif qed iwieġeb għat-talb tiegħek. Għaliex Alla mhuwiex magician lilek ma jaqbadx u jibdlek minn ġewwa jsub xi magic wand. Il-Ġesu jekk tgħidlu minni paċenzjuż, ipoġġik ċirkustanzi li qabżu ilek. Jekk tgħidlu tini ħin biex nitlob, ipoġġik ċirkustanzi li ma kollokx ħin biex titlob, ħalli ħin tagħmlu int. Jekk tgħidlu minni umli, ipoġġik ċirkustanzi fejn kollok bżonn tirribella u tissupervja. Għaliex propju hekk jiffurmana l-mulej Ġesu. Ħafna drabi aħna din ma nrealizzawiex u xitan jingannana u l-ġenna nħduha kontra Alla u propju jtellifna grazza tal-Alla x'joħroġna minn dik is-sitwazzjoni. Joħroġna mill-lebrozarium. Ma jħalliniex ngħixu qalb il-lebrużi fil-ħajja tagħna. U hemmhekk inkunu din nitilfu il-grazzja tal-mulej fil-ħajja tagħna. U San Franġisk meta jħalli l-mulej jieħdu f'nofshom xejn u jiena urejt ħnina magħhom. Urejt ħnina magħhom. Franġisku meta qed juri ħniena xi jfisser li l-ewwel ħaġa ma duxu fiċ-ċentru. Però issa il-punt taċ-ċentru l-fokus f'ħajtu ġie spustjat minnu nnifsu għal persuni oħrajn. X'mixja kbira eżistijaj. Franġisku jgħidha f'sentenza u jiena urejt ħnina magħhom, però fir-realtà kienet proġett ta' ħajja. Kienet xi ħaġa li ħadet it-snin, it-tul, jiena urejt ħnina magħhom, jien ma bqajtx aktar fiċ-ċentru. L-insir il-kavallier, il-popolari, il-famuż, il-vanaglorja, il-vanituż ma dix aktar fiċ-ċentru ta' ħajti. Imma issa sar ħaddieħor fiċ-ċentru. Jien ġejt spustjat inwarab fil-ġenb. Min jaf kemm il-darba l-mulej jipprova jagħmilha din u aħna noħduha kontrih għax warbuni fil-ġenb. Toħodix li warbuk fil-ġenb. Ħuda li ħaddieħor tpoġġa fiċ-ċentru. Jeħtieġ li inti tkun fil-ġenb biex Ġesu jkun fiċ-ċentru ta' ħajtek fil-persuni l-oħrajn. Jeħtieġ li int tingħata l-ġenb biex Ġesu jibqa' tassew fiċ-ċentru ta' kollox. Jeħtieġ li jsirek biex int turi ħniena, biex int ma tfittix aktar lilek innifsek, ma tfittix il-bżonn tiegħek imma tfittex li tingħata. U allura araw Franġisku li jibda jaġixxi bil-maqlub ta' dak li kien. Kif uħu Piet Sant'Ignazju mill-Loyola, aġire kontra, taħdem kontra dak li judnub u l-vizzju tiegħek. Kemm għandna bżonn eżistijaj li din il-ħaġa noħduha b'ħafna serjetà fil-ħajja tagħna. Imbagħad Franġisku jalaq dil-biċċa billi jgħid u wara li jinqdej dmiri, araw Franġisku ma jqis li qed jagħmel xi ħaġa ta' barra minn hawn lejn dawn il-lebrużi, ma jqis li qed jagħmelhom xi pjaċir. Wara li jinqdej dmiri bħalissa ġuni f'qalbi l-emarġinati, ir-refuġjati f'pajjiżna, xi kultant naħsbu qed nagħmlu xi ta' karità. Kieku Franġisku jgħidilna wara li jinqdej dmiri huwa d-dmir tiegħek, id-dmir tiegħi bħala nsara li nkun qegħdin nagħmlu. Xejn iktar. Hawnhekk jidwu għalija f'qalbi l-kliem tal-Vanġelu meta Ġesu jgħidilna meta tagħmlu xi ħaġa jgħidu aħna għaddejja battala ma niswa xejn, għamilna biss dak li kienna nagħmlu.
U wara li jinqdej dmiri dak li qabel der l-jumor imbidel għalija fi ħlowa ruħ għal-ġisem u mbagħad qatt ftit u ħriġt mid-dinja. ċe dak li kien mor issa tbiddel isir ħlowa ruħ u għal-ġisem. Meta eżisti aħna nibdew nagħmlu l-penitenza, nikkonvertu fil-moħħ kif naħsbuha, il-qalb kif inħossu u nikkonvertu kif naġixxu. Dak li qabel kien mor issa jitbiddel fil-ħlowa. Mhux għax tbidlu ċ-ċirkustanzi ta' ħajti, imma għax tbiddilt jien fiċ-ċirkustanzi għaliex jien għamilt il-penitenza. Jekk ħajtek hija morra, tistenniex li tbiddel il-ħajja biex issir ħlowa, tbiddel int. Ħalli l-ħajja tiegħek tiskopri ħlowa. U ħlowa vera fl-aħħar mill-aħħar huwa Ġesu. Ġesu li hu bħal l-għasel. L-għasel it-tfal iż-żgħar meta joħduh ikunu jridu aktar minnu. U hekk Ġesu meta dduqu wara li tagħmel penitenza f'ħajtek tkun trid aktar minnu. Jalla nagħtu din eżistijej għal dal-messaġġ ta' Franġisku, messaġġ tal-Vanġelu, messaġġ tal-Madonna fid-dritt tagħha li aħna nagħmlu l-penitenza u jekk nagħmlu dan il-mulej jitnaslim. Il-mulej ma'kom u miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi